Il-kumpanija Air Malta sur President komplet għaddejja b'ritmu maġġel ta' tkabbir fejn narawha timraħ f'aktar rotot u opportunitajiet ġodda. Hekk li naqra mixin verament lejn il-viżjoni li din il-linja tal-ajru tant vitali għal pajjiżna issir ukoll il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Hija kkontribwixxiet bisħieħ lejn tkabbir li qed nisperjenzaw fit-turiżmu permezz ta' rotot ġodda li introduċiet matul din is-sena. Dan ukoll riżultat ta' deċiżjonijiet importanti li ttieħdu dwar l-Air Malta fl-aħħar xhur fosthom l-adozzjoni ta' businessman ġdid, il-konklużjoni ta' ftehimiet kollettivi ta' sezzjoni differenti tal-ħaddiema u l-hiving off ta' servizzi ground handling biex il-kumpanija tkun tista' tiffoka iktar fuq il-core business tagħha. Din l-istrateġija waslet biex seta' tiġi introdotta prezzijiet aktar kompetittivi permezz ta' modelli ġodda, aktar rotot ġodda, żieda fil-frekwenza tal-iktar rotot popolari u tkabbir tal-flotta b'ajruplani aktar moderni. Fl-aħħar sena, l-Air Malta rat żidiet double digit fin-numru ta' passiġġieri xahar għal xahar fil-waqt li għall-ewwel darba l-kumpanija għalqet is-sena finanzjarja tagħha mingħajr ebda telf. Għaddejjin bi proċess biex nimmodernizzaw il-flotta tal-Air Malta fil-mira tas-sena d-dieħla hija li nikkonsolidaw u nkomplu ntejbu l-operat tagħna. Ir-rotot il-ġodda waħedhom mistennija jsarfu għal xejn inqas minn 250,000 turist addizzjonali lejn pajjiżna. Is-sena d-dieħla il-prospetti għat-turiżmu jidhru wkoll ferm inkoraġġanti f'termini ta' żidiet wara li ġew konklużi negozjati ma' diversi kumpaniji tal-ajru barranin li se jkomplu jimmodernizzaw il-flotta tal-Air Malta. Fost il-prioritajiet għas-sena d-dieħla ser naraw li nipprofittaw ruħna b'aktar konnettività bejn Malta u l-Ewropa tal-Lvant billi nsaħħu ir-rappreżentanza tagħna u nkomplu nikkonċentraw l-isforz tagħna fis-swieq aktar il-bogħod minn ġdudna. Sabiex nassiguraw ritorn xieraq għall-Gvern mit-turiżmu li ma' ritorn jerġa' jiġi investit fit-titjib tal-prodott, se nkunu qed nanalizzaw il-prestazzjoni tal-eko kontribuzzjoni ta' dawn l-aħħar snin u naraw flimkien mal-stakeholders kif nimmassimizzaw il-ġbir ta' din il-kontribuzzjoni. Il-programm ta' xogħlijiet u inizjattivi ta' tindif, tisbieħ u manutenzjoni u aċċessibilità f'diversi lokalitajiet u xtajtiet madwar Malta kollha se jitkompla matul is-sena d-dieħla fosthom il-promenades tal-Imsida u l-Gżira. Sabiex jiżdiedu żoni tal-hawn ramlin, se nkunu qegħdin nesploraw il-possibilità li nkomplu noħolqu bajjiet ġodda. Qed nistudjaw il-possibilità ta' tkabbir ta' bajjiet fin-nofs ta' ta' Malta li jinkludu il-bajja ta' Rinella fil-Kalkara, il-fajtata f'Marsa Scala, il-bajja ta' San George b'Riżabuġa fost oħrajn. Xogħlijiet oħra li huma ppjanati f'dawn il-bajjiet huma t-tindif regolari tagħhom, żieda fl-aċċessibilità, l-installazzjoni ta' showers u manutenzjoni ġenerali ta' żoni. Huwa ppjanat ukoll li jkompli jiġi estiż il-programm ta' maniġjar ta' numru ta' bajjiet li jingħata impetus ġdid billi jtejbu l-faċilitajiet fuq il-kosta tagħna u billi jitwal iż-żmien li matulu jingħataw is-servizzi li jiġu provduti fil-bajjiet tagħna. Paċeville u l-inħawi tal-madwar jibqgħu pulmun ewlieni għall-industrija Maltija, però nafu tajjeb li ż-żona kollha għandha bżonn tiġi indirizzata bis-serjetà u b'mod holistiku. Fil-fatt, hekk kif tħabbar riċentement ser inniedu programm ambizzjuż ta' tisbieħ ġewwa Paċeville f'Marsa Xlokk ser inkomplu wkoll bil-proġett ta' riġenerazzjoni billi nvaraw xogħlijiet relatati mal-ġenerazzjoni taż-żona tal-Magħluq u t-tisbieħ ta' xatt is-sajjieda. B'mod parallelu f'Biżżewwaġa ser jitlaq il-proċess biex jitwettaq proġett holistiku ta' riġenerazzjoni. Is-sena d-dieħla se nkunu għaddejjin bi programm estensiv ta' modernizzar tal-faċilitajiet tal-istudju u tankijiet fir-Rinella
Fil-waqt se nkunu qed jiżdiedu l-inċentivi fiskali għal din l-industrija bilan li pajjiżna jsir iżjed kompetittiv biex jattira aktar produzzjonijiet internazzjonali. Fl-aħħar nett, l-avjazzjoni huwa settur ieħor li qed jikkontribwixxi għal ħolqien ta' ġid u l-impjiegi f'Malta. Għal dan il-għan matul is-sena d-dieħla ser tkun qed tiġi aġġornata l-politika tal-avjazzjoni. Din il-politika se tkun tinkludi wkoll master plan għaż-żona tal-ajruport. Ser jibda x-xogħol ukoll fuq il-bini tal-Air Traffic Control Center, ċentru li mistenni jisservi aħjar il-ħteġijiet kollha tas-settur u għal mill-inqas 50 sena l ġejjin.